E kif il-ħadd f'pajjiżna wkoll jitfakru l-ommijiet kollha, il-Professur Charmaine Gauci waqt il-bulettin mediku saħqet li l-aqwa rigal li nistgħu nagħtu lill-ommijiet tagħna huwa li nipproteġuhom. L-aqwa rigal li nistgħu nagħtu lill-ommijiet tagħna huwa li aħna nkomplu nipproteġuhom b'saħħithom. Allura nerġa' ntenni l-appell tiegħi biex ejja nibqgħu nipproteġu lill-ommijiet tagħna u ma nkunux qrib tagħhom dak il-kuntatt fiżiku għaliex hemmhekk nistgħu npoġġuhom iktar f'riskju. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika tennet l-appell biex nibqgħu nsegwu d-direttivi, speċjalment dawk intiżi biex jipproteġu lill-anzjani u lil dawk vulnerabbli, anke f'din il-festa. Hija appellat biex anke fiċ-ċimiterji meta nżuru lill-ommijiet li ħallewna inżommu d-distanzi soċjali meħtieġa ħalli nevitaw it-tixrid tal-virus. Sadan it-tant ħabbret li fl-aħħar 24 sigħat minn persuni oħra rriżultaw li fiequ mill-COVID-19 f'pajjiżna biex issa huma 427 il-persuni li fiequ. Min-naħa l-oħra minn total ta' 1006 testijiet li saru fl-aħħar sigħat irriżulta każ wieħed pożittiv. Dak ta' Spanjol ta' 34 sena li fis-7 ta' Mejju żviluppalu deni u ġieħ ta' ras u ġieħ fil-ġogi ejja u tuħ ta' nifs. U kienet jaħdem id-dar u kellu kuntatt biss ma' persuna oħra li tgħix miegħu u li t-test tagħha għadu qed jiġi ipproċessat. Bekk it-total tal-każi pożittivi f'pajjiżna issa tela għal 490. Il-total ta' każijiet li huma pożittivi huwa ta' 490 li huwa total minn 41,499 swabs, ġifieri huwa numru li huwa kbir ħafna li aħna qegħdin nittestjaw. U l-active cases bħalma qegħdin naraw issa dejjem qiegħed jonqos u bħalissa għandna 58 active cases. Charmaine Gauci spjegat li fl-isptarijiet issa jibqgħu biss 7 pazjenti rikoverati bil-COVID-19, 4 fl-isptar Boffa, 2 f'St. Thomas Hospital u wieħed f'Mater Dei. Dwar l-użu tal-bajjiet u jekk hux se jkun hemm kontrolli fuq in-numru ta' persuni miġmuha f'bajja waħda, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika qalet li qed isiru diskussjonijiet mal-Awtorità tat-Turiżmu filwaqt li dwar tiġijiet għal din is-sena hi qalet li ħadd ma jaf kif se tkun is-sitwazzjoni. X'ħajjiġri iktar tard f'din is-sena ma tistax tgħid minn issa għaliex irridu naraw meta tibda ddaħħal il-miżuri bil-mod x'ħajkun l-impatt fuq it-trasmissjoni ta' dan il-virus fil-komunità. Appellat ukoll biex isir użu tajjeb tal-maskri kif qed ikunu rapportati każi ta' persuni li mhux qed jagħtu mneħirhom bil-maskra kif suppost. Dan, qalet il-Professur Gauci, jista' jwassal biex ikun hemm firxa tal-virus f'każ li persuna tkun infettata.